Nawguratukom il-lejla tajba din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn se nwaslulkom il-Lezzjo Divina għat-tieni ħadd tal-Avvent. Illum il-lezzjo sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Anton Mizzi. Il-personaġġ ta' San Ġwan il-Battista fil-qalba tal-kelma ta' Alla li se nisimgħu illum, għalhekk inħeġġukom sabiex ninġabru u flimkien ma' dawk li jinsabu miġbura fis-santwarju ninaqdu f'dan il-mument ta' talb u ta' smigħ tal-kelma ta' Alla, hekk kif illum il-Knisja tiċċelebra it-tieni ħadd u allura toqrob lejn in-nofs ta' dan iż-żmien qaddis tal-Avvent bitħejjija wkoll għall-festi tal-Milied. Għalhekk insegwu minn fuq l-screens l-innu tal-bidu illi se jitkanta issa, innu illi fih nistiednu u nistennew bit-tama il-miġja ta' Alla magħna l-Emanuel. Nkantaw flimkien mal-kor u ejja Emanuel. תשתהלס לישראל, ליבי תנאית ותמות על סי, יסן על לסלפית ויסיר, או יפרח ישראל, תלווה צרה למענואל. Tal-ġnusi twaj ebraj, li bmewtu jehlesi l-merlit, u jimlat dinja bil-barkit, u jifrah Israel, dal-watara li bitawl divin u twarrab lemid-dawl qarrib li jaħbil wiċċ tal-kbir ħalli u jifrah Israel dal-watara li nitolbu. U Alla jintkollok imħabba u ħnina li f'dan l-Avvent turjulna bħala żmien ta' stennija mimlija grazzja. Ħerqana nistennew il-miġja ta' ibnek u Salvatur tagħna. Forsi kultant minħabba l-ġirja tat-taħbit jew l-aljenazzjonijiet firħa tagħna. F'nofs dinja u ħajja maġla li timlina b'distrazzjonijiet. Ninsew li dan huwa żmien qaddis. Neħtieġu għalhekk l-għajnuna tiegħek biex niftakru f'dak li huwa l-aktar importanti quddiem tant ħwejjeġ li jidhru forsi sbieħ u jleqqu. Imma li jgħaddu u ma neħtieġux. Ħalli narfu dak ir-rigal ewlieni li jibqa' u li jista' jiġi minnek biss. Ibatilna nitolbuk messaġġiera li jkomplu jxandru l-bxara tajba tas-salna tiegħek u jħejju t-triq permezz ta' indiema u tfittxija tar-rida tiegħek f'ħajjitna. Li tgħinna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn ibnek Ġesu li hu l-għajn ta' ferħ u salvazzjoni għall bnedmin kollha. L-istess Ġesu li Ġwann il-Battista għaraf u ħabbar fil-ministeru tiegħu bħala prekursur. U nerġgħu nilqgħu fostna b'tislima ta' ċelebrazzjoni kollha ferħ u gratitudni. Bi Kristu Sidna.
Bidu tal-Evanġelju skont San Mark. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu l-iben ta' Alla. Bħalma hu miktub fil-ktieb ta' Eżajija l-profeta, ara, jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Hekk Ġwanni der jammet fid-deżert u jxandar ma'mudija ta' indiema għal maħfra ta' dnubiet. U kienet murandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalem jitamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel biħżiem tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u għasel selvaġġ. U kien ixandar u jgħid, ġej warajja min huwa aqwa minni, li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-mulej. ġej il-mulej jaffer lil-midimba, ġej il-mulej biex jeles l-imjasrin, ġej il-mulej jħobb lil-edewa, ġej il-mulej jgħajem il-mejtin, inumu ntajru nas-sana, ġej il-ħelis ifejja il-morda, ġej il-ħelis iqawwi li-dgħajfin, ġej il-ħelis ħajolli li-ċkejkna, ġej il-ħelis iferraħ l-imdejqin, inqumu ntajru nas-sana, ġej il-mulej jħobb il-edewa, ġej il-mulej jqajjem il-mejtin, ġej il-ħelis ħajolli li-ċkejkna, ġej il-ħelis iferraħ l-imdejqin, inqumu ntajru nas-sana, Is-silta tal-Vanġelu li smajna u li huwa l-qari tal-lum, l-ewwel 8 versi tal-Vanġelu ta' Mark tgħidilna biex inħejju għall-miġja u titkellem dwar Ġwanni l-Battista li jħejji lin-nies għall-miġja ta' Ġesu illi jibda l-ħajja pubblika tiegħu.
Ġwanni kien diġà persuna magħrufa u dan jidher mill-ħafna nies li kienu jmorru madwaru u ġibet anke l-attenzjoni tas-Sultan Erodi u tal-awtoritajiet reliġjużi ta' Ġerusalemm. Ġwanni kien bniedem ta' Alla u n-nies kienu jammirawh u jħarsu lejh bħala persuna ta' ħajja qaddisa u integra. Il-Vanġelu ta' Mark li jiftaħ propju bi prologu l-ewwel 13 vers, il-prologu li jservi bħala tħejja l-Ministeru tal-ħajja pubblika ta' Ġesu. Mark m'għandux ir-rakkonti ta' twelid u lanqas il-ġenealoġiji bħal m'għandu Luqa u Mattew. Il-Vanġelu ta' Mark jibda bl-ewwel vers hemm min qisu bħal titlu, forsi mhux propju, u mbagħad huwa segwit minn 3 ġrajiet li jħejju għall predikazzjoni ta' Ġesu. L-ewwel is-silta li qrajna llum, id-dera ta' Ġwanni l-Battista fid-deżert tal-Ġudea jgħammet jippriedka l-indiema u prekursur ta' Ġesu minn vers 2 sa 8, il-Magħmudija ta' Ġesu u l-leħen mis-sema li jaraf lil Ġesu bħala Ibn Alla u l-Ispirtu Santu jinżel fuqu, versi 9 sa 11, it-tentazzjonijiet ta' Ġesu mix-xitan, versi minn 12 sa 13, u minn hemm wara li arrestaw il-Ġwanni li kien mitfuħ il-ħabs bin Erodi Antipa jibda il-Ministeru ta' Ġesu. Parallel ma' din l-iskema ta' Mark li konċiża hemm Mattew u Luqa fil-kapitli 3 rispettivament u li għandhom partijiet iktar elaborati li però huma preċeduti minn 2 kapitli dwar it-twelid u t-tfulija ta' Ġesu rispettivament. Mark ma jibdiex bit-twelid ta' Ġesu bħalhom, imma imur aktar lura u jibda b'dak li kienu ħabbru l-profeti ħafna qabel kif kien fil-ħsieb ta' Alla. Bil-prologu Mark qiegħed ix-xena għal bqija tal-Vanġelu tiegħu billi jintroduċi lil Ġesu u lil Ġwanni u jgħid lil qarrejja fil-prologu minnu Ġesu u fil-komplament tal-Vanġelu tiegħu juri kif Ġesu wettaq dawn l-aspettativi kif infassla fil-prologu. Fl-ewwel vers jibda hekk il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu l-Iben ta' Alla. Kif għedt dal-ewwel vers tal-Vanġelu ta' Mark hemm min qisu bħal speċi ta' titlu imma forsi mhux propju u dan il-bidu tal-Vanġelu jidher qisu formali fih kliem li jantiċipaw ir-rakkonti li se jiżvolġu u juru lil qarrej b'mod ċar is-sinifikat ta' dak kollu li se jiġi rrakkuntat. L-ewwel kelma arħe bil-Grek illi qiegħda b'mod assolut bidu jew il-bidu bil-Malti ngħidu illi bħala qisu heading ħanejdu lek probabbilment għal ktieb kollu mhux għall-ewwel vers jew għall-ewwel sezzjoni biss. Għal qarrej tal-ewwel seklu li huwa familjari mal-Antik Testament ma setax jonqos l-eku ta' bidu oħra, jiġifieri il-ħolqien kif naqraw fil-Ġenesi, fil-bidu Alla ħalaq, fil-ktieb tal-Proverbi l-ewwel kapitlu, il-bidu tal-erf frabta mal-biża' ta' Alla, fl-ewwel kapitlu tal-Profeta Ożea fejn għandna bidu tal-kelma profetika li jgħid meta fil-bidu il-mulej tkellem mal-Profeta Ożea. U din indikazzjoni għas-sors divin tal-bxara tajba. Nistgħu nħarsu wkoll lejn il-Vanġelu ta' Ġwanni li huwa posterjuri għal Mark bl-istess strateġija. Il-Vanġelu ta' Ġwanni jibda fil-bidu u anke l-ewwel ittra ta' Ġwanni dak li kien mill-bidu. Tal-Evanġelju Evangelion jew inkella bil-Malti wkoll ngħidu tal-bxara. Aw ma jirreferix għal ġenru letterarju tal-Vanġelu imma kif hija użata anke fl-ittri ta' San Pawl. Tirreferi għal messaġġ Kristjan kollu dwar is-salvazzjoni f'Ġesu. Iżda dan l-użu huwa l-bażi biex aktar il-qudiem il-kelma Evangelion bdiet tfisser anke l-ġeneru Vanġelu li jiġbor fih l-istorja ta' Ġesu. Mark l-ewwel li kiteb Vanġelu fost l-erba' li għandna u l-użu tal-kelma Vanġelju, Evangelion, fl-ewwel vers qisu serva ta' titlu
L-insara minn hemm bdew mbagħad jitkellmu mill-Vanġelu ta' Mark u anke għal tal-oħrajn b'rakkonti tal-ħajja, mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Iktar tard Ġustinu l-Martri lejn is-sena 165 jew ftit qabel li kiteb fl-apoloġija tiegħu dwar is-servizz ta' qima jgħid hekk li fihom il-memorji tal-Apostli imsejħa Vanġeli kienu jinqraw fil-laqgħat. Għalkemm il-kelma Vanġelu hija importanti għal Mark, però ma oriġinax miegħu. Il-kelma għandha storja twila, komplessa, kemm fil-ħsieb reliġjuż u anke dak soċjali. Il-kelma kienet mod ta' komunikazzjoni imwassla minn messaġġier li jwassal aħbarijiet importanti bħal pereżempju aħbar ta' rebħa f'battalja. Imbagħad fil-kult tal-Imperu Ruman il-kelma kienet użata f'sens ta' aħbarijiet tajba, hekk fit-twelid tal-imperatur jew it-tloħħ tiegħu fuq it-tron, kif insibu fl-iskrizzjoni ta' Pirene miktuba fis-sena 9 qabel Kristu, issejjaħ it-twelid ta' Awgustu bħala bidu ta' aħbarijiet tajba. Fuq livell reliġjuż ta' interess partikolari huwa l-użu tal-kelma minn Mark li hija il-forma verbali evangelizzomai, għax hemm minnhom bħalma huwa evangelion u l-forma verbali li jinsibuha ħafna drabi fil-profeta Iżajja fil-verżjoni Griega tas-70, fejn hija assoċjata mar-ritorn ferrieħ tal-eżiljati lejn Sion. Hekk f'Iżajja kapitlu 40 jgħid int li ġġib il-bxara tajba lil Sion u lil Ġerusalem, il-bxara tajba, din hija l-kelma, u l-ħsieb ta' Jahwe għall-merħla tiegħu bl-aħbar ta' paċi, salvazzjoni u ħakma ta' Jahwe. U li Jahwe huwa kommess lejn il-fqejru u magħkus kif insibu imbagħad fil-kapitlu 61 spiss li nisimgħu għadejn inwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Hekk fil-kuntest soċjali jew reliġjuż, Vanġelu iġġor is-sens ta' aħbarijiet ferrieħa li għandhom benefiċċju deċiżiv għad-dinja jew lil xi komunità speċifika. U din it-tifsira brabta mal-aspetti eskatoloġiċi u anke salvifiċi illi huma kostituttivi għall-użu Kristjan tal-kelma. Diġà fi żmien meta Mark jikteb Vanġelu, il-kelma Kristjana li tfisser l-aħbar, jiġifieri l-aħbar salvifika li bija il-komunità tal-fidi tmexxi ħajjitha u tipproklama lid-dinja bxara tajba ta' salvazzjoni fi u permezz ta' Ġesu imsallab u rxoxtat magħruf bil-komunità bħala Messija u liben Talla. Hekk fil-kitbiet Pawlini il-kelma hija użata minn spjegazzjoni ulterjuri kif naqraw fl-ewwel kapitlu littra l-Rumani. Jiena ma nistħix mill-Evanġelju għax l-Evanġelju huwa l-qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Mark dejjem juża din il-kelma Evanġelju b'mod assolut mingħajr kwalifiki. Għajra għal darbtejn bil-kwalifika Vanġelu ta' Ġesu Kristu u Vanġelu ta' Alla fl-ewwel vers li qrajna u fil-vers 14 tal-ewwel kapitlu. Użu li ma nsibuhx la f'Mattew u lanqas f'Luqa. Mela b'dan il-mod Mark qed jannunċja bħala suġġett tal-kitba tiegħu dak li hu l-qofol il-ħaj tal-fidi Kristjana. Mark hawn jikkwalifika l-Vanġelu bħala l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Meta nikkunsidraw l-użu formali ta' din il-frażi fil-bidu u s-singolarità tagħha fit-Testament il-ġdid, twassal għal konklużjoni li Kristu hawnhekk f'dan il-każ mhuwiex użat bħala parti mill-isem imma fis-sens titolari ta' Messija, il-midluk, mela il-bxara tajba tal-Messija. Il-poplu Ludi kien jistenna Messija li jkun mhux biss mill-linja Davidika imma wkoll mexxej qawwi, sultan gwerrier li jerġa' jwaqqaf is-saltna ta' Iżrael. Mark f'dan il-Vanġelu iwarrab din in-nozzjoni, dan il-kunċett. Anzi hemm id-del tas-salib matul il-Vanġelu kollu. Mark juri li Kristu ibati differenti mis-sultan gwerrier li kienu jistennew il-poplu Ludi. Minkejja dan però Mark
juri mill-bidu tal-Vanġelu li din hija l-bxara t-tajba. Meta jgħid ta' Ġesu Kristu, dan huwa il-ġenettiv, għax tgħid Vanġelu ta' Ġesu Kristu, ġenettiv. Jiġi qisu ġeneralment meqjus bħala aġġettiv li jista' jkun soġġettiv. Jiġifieri il-Vanġelu li Ġesu il-Messija jipproklama, jippriedka. Jew oġġettiv. Ġesu l-Messija li huwa ippriedkat bħala il-Vanġelu, jiġifieri il-Vanġelu li jipproklama lil Ġesu Messija. Il-kuntest hawn jippreferi forsi l-ewwel sens, soġġettiv, imma hu possibbli li din l-ambigwità min-naħa ta' Mark kienet intenzjonata. Fi żmien Mark meta qed jikteb, iż-żewġ possibiltajiet kienu hemm, il-Vanġelu ippriedkat minn Ġesu u l-Vanġelu li jippriedka lil Ġesu. Mhux iżjed kienu alternattivi forsi fi żmien Mark, imma il-Vanġelu, jiġifieri meta ngħidu l-kelma Vanġelu tħaddan it-tnejn. Ġesu li jippriedka u Ġesu li jiġi ippriedkat. Fl-aħħar frażi tas-sentenza li qedna fil-bidu hemm liben ta' Alla, liben ta' Alla. Din nieqsa f'xi manuskritti importanti imma l-frażi għandha probabilità għolja bħala oriġinali għax hemm attestazzjoni tajba fil-manuskritti mit-tieni seklu il quddiem. Din il-frażi taqbel sew mat-terminoloġija kerigmatika, ġifieri dak id-diskors li kien jingħad fl-ewwel predikazzjoni tal-Apostli. U jaqbel ħafna mat-test li qiegħdin nikkonsidraw bħal bxara tajba Evangeljon, terminu li huwa użat anke minn San Pawl għal messaġġ tiegħu u li huwa frekwenti anke f'Mark. L-iskop tal-kerigma kien dejjem li jwassal lis-semmija għall-indiema u għall-magħmudija għal maħfra tad-dubiet. Il-bidu tradizzjonali tal-kerigma kienet il-predikazzjoni ta' Ġwanni. Fil-fatt meta San Pietru qal ejjew nażlu lil xi ħadd, qal ibda mill-predikazzjoni ta' Ġwanni sakemm il-mulej tela fis-sema. Barra minn hekk il-frażi li bentalla hi spiss użata fil-Vanġelu ta' Mark f'testi sinifikattivi u għalhekk mhix sorpriża li tinsab diġà fl-ewwel vers u tagħmel sens li Mark jużaha fil-bidu li turi n-natura tal-Vanġelu. Hija għalhekk espressjoni importanti f'Mark għall-identità ta' Ġesu bħala li bentalla, tema li tilħaq il-qofol fl-istqarrija li għamel iċ-ċenturjun fil-mewt ta' Ġesu, kapitlu 15. Mela dan l-ewwel vers tal-Vanġelu qed juri l-bxara tajba tas-salvazzjoni f'Ġesu li permezz tiegħu li kien imsallab miet u qam huwa meqjus bil-komunità bħala Messija u liben Alla. It-tieni u t-tielet vers naqraw bħalma hu miktub fil-ktieb tal-profeta Eżajija, ara jiena sa nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jaqgħed fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Forsi tidher ftit stramba li Mark li kien qed jikteb għal semmija minn fost il-Ġentili li allura ma kienux konoxxenti ħafna tal-Antik Testament, jinkludi kwotazzjoni mill-Eżajija. Imma dan jagħmlu biex jafferma l-ero minn fejn nibtet il-fidi Kristjana. Ġesu ma jwarrabx l-opra tas-salvazzjoni li Alla wettaq permezz tal-lut imma jwettaqha. Mark jibda r-rakkont tal-ħajja u t-tagħlim ta' Ġesu bi kwotazzjoni mill-Antik Testament li hija introdotta b'idjoma għal riferenza biblika bl-espressjoni bħalma hu miktub. Din l-espressjoni bħalma hu miktub s'intendi fil-Grek qiegħda fil-perfett passiv. Il-perfett huwa użat biex jesprimi azzjoni statika fil-passat imma li l-effett tagħha għadu għaddej. U l-passiv jindika li din hija azzjoni divina, għandha oriġni divina. Mark sa mill-bidu jrid juri s-sinifikat tal-ġrajiet ta' Ġesu fid-dawl tal-Antik Testament u jiġu interpretati f'dak il-kuntest. Mark jattribwixxi l-kwotazzjoni għal profeta Eżajija imma tikkonsisti fi kliem ikkumbinat minn Eżodu 23, Malakija kapitlu 3 u Eżajija 40. Jista' jkun li Mark qed juża ġabra ta' kwotazzjonijiet mill-Antik Testament ngħidula testimonja, jiġifieri ġabra ta'
kwotazzjonijiet mill-Antik Testament li mbagħad l-apostli kienu jużaw fil-predikazzjoni. L-attribuzzjoni tal-kwotazzjoni kollha lil Iżajja juri l-importanza ta' dan il-profeta fil-ħsieb ta' Mark bħala evanġelista biex jifhem l-oriġini tal-Vanġelu. L-ewwel parti tal-vers 2, il-kwotazzjoni hija kombinazzjoni ta' Eżodu 22 u Malakija 3. Fl-Eżodu naqraw hekk: Arani se nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwaslek fil-post li jiena ħejjejtlek. Hawn Alla qed iwiegħed li jibgħat l-anġlu protettur tiegħu quddiem il-poplu ta' Iżrael u jmexxih fid-deżert lejn l-art imwiegħda. Il-profeta Malakija juża l-istess kliem ta' l-Eżodu, Malakija kapitlu 3. Araw jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji it-triq quddiemi. Il-profeta Malakija fehem li għamel twissija iċanfar lill-qassisin minħabba l-imġiba tagħhom fil-kult li kienet mistmerra minn Alla. Il-messaġġier li minnu qed jitkellem Malakija kellu jnaddaf u jippurifika l-qima fit-tempju qabel mal-midluk ta' Alla jitfaċċa. L-idea li tħejji triq jimmaġni li jagħmel possibbli trasport aktar faċli biex tivvjaġġa. Il-profeta u dill-idea tirrifletti anke speċjalment l-imperi bħalma kienet l-Assirja li kienu imperi kbar, jiġifieri jagħmlu triqat ħalli jkun iktar iffaċilitat it-trasport. Il-profeta Malakija kien iqiegħed il-wiedid ta' Alla f'kuntest eskatoloġiku u ħejja l-identifikazzjoni tal-prekursur bħala Elija, kif jgħid fil-kapitlu 3 vers 23: Ara jiena nibgħatilkom il-Elija. Illud ħadu din il-profezija f'sens litterali li tirreferi għal Elija. Imma kif naqraw fil-Vanġeli sinottiċi, id-dixxipli kienu jirreferu għal kittiba għal din l-interpretazzjoni. Imma Ġesu jara li din il-profezija isseħħ fi Ġwanni il-Battista. Ġesu fid-diskors tiegħu dwar il-Battista jikkwota anke din il-frażi tal-profeta Malakija u jafferma wkoll li Elija diġà ġie u Mattew ikompli jgħid li d-dixxipli fehmu li kien qed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. It-tieni parti tal-profezija tkompli hekk: leħen ta' wieħed jaqgħed fid-deżert, ħejju triq tal-mulej idrittaw il-modijiet tiegħu. Mattew u Luqa wkoll jintroduċu il-Ġwanni il-Battista li beda jippriedka, iġibu wkoll din il-kwotazzjoni bħala li miktuba mill-ktieb tal-profeta Iżajja, it-tnejn bl-istess kliem, kelma b'kelma, it-tnejn iġibuha f'kapitlu 3 rispettivament, u din meħuda mill-Iżajja 40 vers 3 u l-kliem fis-sonottiċi jaqbel kelma b'kelma bħal tas-70, jiġifieri l-verżjoni Griega tal-Antik Testament. Għajr fl-aħħar fejn flok tiegħu, jiġifieri il-modijiet tiegħu tal-mulej, hemm ta' Alla tagħna, il-modijiet ta' Alla tagħna. Il-profeta Iżajja kapitlu 40 minn 1 sa 5 jiddeskrivi r-ritorn ta' Iżrael mill-eżilju f'Babilonja f'dawn il-5 vrus. Fija hemm din is-sentenza li qegħdin ngħidu tal-profezija li qed iġib Mark. U saret fost il-lut espressjoni klassika għal faraġ u s-salvazzjoni ta' Alla. Il-poplu kien f'disperazzjoni, imma Iżajja jitkellem minn eżodu ġdid kif Alla mexxa lill-poplu ta' Iżrael fid-deżert lejn l-art imwiegħda, hekk Alla issa jmexxi wkoll il dawk li huma kienu eżiljati lura lejn Ġerusalemm mid-deżert. U dan ġara ta' bilħaq ma' dawk il-lut eżiljati li kienu mħollija jirritornaw lura mis-sultan tal-Persja Ċiru. Fil-kuntest Kristjan, Ġwanni il-Battista kien il-leħen fid-deżert u Ġesu kien il-mulej li għalih il-Battista ħejja u idritta it-triqat. Meta it-toroq jidrittaw, il-modijiet ikunu aktar veloċi biex tivvjaġġa. In-natura tal-modija li tkun dritta huwa enfasizzat fit-test li juri li l-Messija dalwaqt ġej. Il-funzjoni tal-kwotazzjoni introdotta bil-formola bħalma hu miktub turi id-dera ta' Ġwanni u t-tħabbir tiegħu dwar Ġesu tal-mulej u t-twettieq tal-wediet ta' Alla lill-Iżrael. Il-bxara tajba li l-Messija jġib hi parti mill-istorja waħdanija ta' Alla mal-poplu tiegħu. Bħalma Jahwe mexxa lill-Iżrael fid-deżert lejn il-muntanja ta' Alla
u l-liġi kif naqraw fil-ktieb tal-Eżodu u reġa' ġab l-Iżrael mid-deżert lejn Sion wara l-eżilju f'Babilonja. Hekk l-istess Alla qed jaġixxi fid-deżert, imsemmi fir-raba' vers f'dan it-test li qrajna Ġwanni der jgħammet fid-deżert, issa nitkellmu fuqha, u fil-vers 12 fl-ewwel kapitlu ta' Mark l-Ispirtu ħarġu fid-deżert. U allura il-Battista se jħejji triq għalih. Ir-raba' vers naqraw hekk Ġwanni der jgħammet fid-deżert u jxandar il-magħmudija ta' indiema għal maħfra ta' dnubiet. Fir-raba' vers għandna Ġwanni der jgħammet fid-deżert. Però hemm test ieħor li jgħid Ġwanni l-Battista der fid-deżert. L-implikazzjoni hi meta qed jgħid Battista li hu kien jgħammet għalkemm kien fid-deżert mingħajr ilma. Jista' jkun li hawnhekk hawn żewġ tradizzjonijiet maqogħdin flimkien li huma magħmudija ta' indiema fil-Ġordan u Ġwanni t-tieni Elija fid-deżert. Il-Ġordan huwa xmara illi tibda minn taħt il-muntanja Hermon fit-tramuntana u tibqa' nieżla lejn il-nofsinhar lejn il-Baħar il-Mejjed, filwaqt li d-deżert huwa d-deżert tal-Ludija. Id-deskrizzjoni ta' Mark dwar il-Battista hi fil-qosor meta nqabblu ma' Mattew u Luqa, partikolarment dwar it-tagħlim u l-predikazzjoni tiegħu, ma jsemmi xejn dwar it-tagħlim etiku tiegħu. U jinsisti fuq is-sejħa l-indiema u fuq li ġej warajh u akbar. Ġwanni għamel id-dera tiegħu fid-deżert. Dan huwa d-deżert tal-Ludija, post diżabitat li jestendi minn Ġerusalemm fit-tramuntana sa Hebron fil-nofsinhar u jwassal sal-Ġordan u l-Baħar il-Mejjed fil-Lvant. Id-deżert għandu sinifikat reliġjuż importanti b'aspetti differenti li jiddependu mill-viżjoni ġeografika tal-post u bħala post privileġġjat fl-istorja tas-salvazzjoni. Fil-viżjoni ġeografika, id-deżert huwa post tal-biża' art mingħajr ilma, xita, veġitazzjoni skarsa, diffiċli tgħix fih, art meqjusa bħala mhix imbirka minn Alla, fejn jgħixu l-ispirti ħżiena, bejjem selvaġġi u li jagħmlu ħsara. Iżda fil-pjan tal-istorja tas-salvazzjoni, id-deżert li huwa art li twaħxek, Alla ried li l-poplu jgħaddi minnu lejn l-art li tnixxi ħalib u għasel. Dan iwassal biex din l-art li għandha karattru ta' deżolazzjoni ikollha trasformazzjoni simbolika iktar pożittiva, il-post tas-sejħa tal-poplu ta' Alla. Fejn f'mument kruċjali tal-istorja tas-salvazzjoni jitwieled il-poplu ta' Alla. U fid-deżert li l-poplu jirċievi l-liġi u l-patt hemm jadura lil Alla, iż-żmien tad-deżert kien privileġġjat imma proviżorju għaliex kellhom l-art imwiegħda. Minkejja l-fidi fit-tmexxija ta' Alla ma naqax it-gergir tal-poplu fil-mixja. Id-deżert wera ir-rasibsa u l-qalb tal-poplu li ma waqafx fil-provi. Iżda Alla ma jabbandunax il-pjan tas-salvazzjoni, anzi, id-deżert kien żmien li fih Alla wera ħniena u tjubija tiegħu lejn il-poplu tiegħu u l-fedeltà lejn il-patt tiegħu. Wieħed jistaqsi għala il-Battista mar jippriedka fid-deżert u ma marx fil-belt fejn jagħmru n-nies. Bħala risposta rridu nżommu f'moħħna li d-deżert kellu tifsira speċjali għal poplu Ludi. Kien ifisser ħelsien fid-deżert meta Alla mexxa lil Lut fih mill-iskavitu fl-Eġittu, kien fid-deżert li l-poplu Ludi sar nazzjon. Ġwanni l-Battista der bħalli kieku iġedded il-figura ta' Elija l-profeta li kien marbut ħafna mad-deżert kif naqraw fil-ktieb ta' Slatin. Kif diġà semmejna fl-Iskrittura, hemm il-weda tar-ritorn ta' Elija, Malakija kapitlu 3, bil-mod kif kien jilbes u jikol Ġwanni wera rabta ma' Elija u Ġesu aktar tard wera li Elija verament ġie b'riferiment ċar għal Ġwanni. Ġwanni der jagħmel mela fid-deżert post ta' biża' u weda jitfaċċa Ġwanni l-Battista. Id-deskrizzjoni tal-attività tiegħu tant maħkuma mill-profezija ta' qabel illi hija karatterizzata bħala proklamazzjoni ixandar jgħid Kerusso ixandar u dan f'żewġ forum.
Fil-fatt jużaha darbtejn f'dan il-paragrafu li qrajna fil-vers 4 hawnhekk. Ġwanni jixandar il-magħmudija ta' indiema għal mafra ta' dnubiet, imbagħad fil-vers 7 u jixandar lil dak li għandu jiġi warajh. Ġwanni ġie jagħmel u jippridka bħala messaġġier divin, kien ixandar messaġġ b'sejħa l-indiema u din il-magħmudija bl-ilma kienet isservi bħala espressjoni esterna ta' indiema. Jagħmel huwa l-verb baptizzo, bagħad hemm anke n-nom baptiżma li turi immersjoni fl-ilma tal-Ġordan. X'kien preċedenti għal Ġwanni li seta' għal magħmudija tiegħu? Il-Lut kienu familjari mal-ħasil ritwali kif preskritt fil-kapitli tal-Levitiku minn 11 sa 15 fejn hemm deskrizzjoni fid-dettall dwar dan il-ħasil ritwali. Ħasil simboliku ta' tisfija kemm parti mir-ritwal ludi fil-ħasil ta' kuljum. Hemm żewġ tradizzjonijiet minn fejn il-magħmudija ta' Ġwanni setet ġiet derivata. Fil-komunità ta' Qumran kien hemm ħasil ritwali importanti li bih in-nies kienu jitnatfu minn kull tinġis spiritwali. Ġwanni seta' kellu konnessjoni magħhom billi kien jgħix fid-deżert. Imbagħad hemm il-magħmudija tal-proseliti tal-ġentil li jikkonvertu għal Ġudajiżmu. Dan kien l-ewwel jagħmel iċ-ċirkonċiżjoni li kienet sinjal tal-poplu tal-patt. It-tieni kien isir sagrifiċċju għalih bħala tpattija għax id-demm biss jagħmel tpattija għad-dnubiet. It-tielet jirċiev il-magħmudija li kienet tikkonsisti f'rit ta' tisfija inizjali imwettaq bl-immersjoni, simbolu ta' tindif minn kull tinġis tal-ħajja tal-imoddi. Kien il-preċedenti għal Ġwanni li setaħa għal magħmudija tiegħu mill-Antik Testament u minn Qumran fejn kien isir il-ħasil ritwali ta' tisfija jew il-magħmudija tal-proseliti u adattom għal ħasil ta' darba simboliku tal-indiema bl-iskop li jikseb il-maħfra għadnu pl-offiżi lill-Alla. Is-sem fir-ritwal tal-magħmudija ta' Ġwanni esprimi rieda personali li tinbidel, ir-rieda ta' Alla li jaħfir id-dnubiet qabel il-miġja tas-saltla tal-Alla. Ġwanni kien qed jgħid lil-Lut li huma jeħtieġu il-maħfra ta' Alla u f'dan mhumiex differenti mill-ġentili. Ġwanni kien jgħammidhom biex iħejjihom għal jum meta Alla jiġi bil-ġudizzju. Dan kien l-ewwel pass għaliex il-magħmudija kienet ta' indiema. Indiema għal maħfra ta' dnubiet. Indiema l-kelma min jaf kemm il-darba smajnija metanoja illi jużaha Ġwanni u fil-vers 15 kif jibda Ġesu juża wkoll metanoja, indmu u emnu fil-bxara tajba. Impell li kien jitlob Ġesu anke fil-bidu tal-predikazzjoni tiegħu. Aħna naħsbu fl-indiema kultant bħala rimors, sens taħtija għad-dnubiet, imma indiema hija aktar minn hekk. X'kienu qed jitolbu Ġwanni u Ġesu bl-indiema? Imma mingħajr ma jagħtu spjegazzjoni għat-tifsira tagħha jfisser li s-semmija kienu jafu qed jifhmu dil-kelma. Il-kelma Griega metanoja għall-indiema tfisser bidla fil-moħħ jew direzzjoni. Għall-Lut l-indiema kienet ċentrali fit-twemmin u l-ħajja reliġjuża tagħhom u fir-relazzjoni ma' Alla. Kienet kundizzjoni unika għal maħfra minn Alla. Alla liberament jaħfer b'mod sħiħ id-dnubiet ta' kull min ikollu vera indiema. Fl-Ebrajk tintuża l-kelma texubaħ għall-indiema relatata ma' metanoja illi ġejja mill-verb xuv li tfisser terġa' lura. Il-profeti kienu jużaw il-kelma texubaħ f'sejħa lill-Iżrael biex jabbanduna it-triq ta' dnub u jirritorna lejn Alla. L-indiema hija li tħalli id-dur mid-dnub, id-dur u terġa' lura lejn Alla. L-indiema hija ċentrali fit-twemmin ludi u wkoll Kristjan. Għaliex l-indiema hi li jiddur mid-dnub lejn Alla u għal ħajja li jridna ngħixu. Mela meta qed jgħid ixandar il-magħmudija ta' indiema għal maħfra ta' dnubiet, forsi tqajjem diskussjoni kif magħmudija tista' tkun ippridkata. Ovvjament qed jirreferi għal predikazzjoni tal-indiema li jmurija esternament bil-magħmudija bl-ilma. L-iskop tal-predikazzjoni ma kienitx il-magħmudija imma l-indiema quddiem it-theddida tal-ġudizzju ta' Alla. L-indiema u bħala konsegwenza il-maħfra li tagħmel il-modijiet dritti
għal miġġija tal-Messija. Dawn it-tlet elementi fil-Ministeru ta' Ġwanni, jiġifieri indiema, magħmudija u maħfra imorru flimkien. L-indiema timmotiva kif jirċievu il-magħmudija sinjal estern u l-indiema flimkien mal-magħmudija jiftħu l-bieb għal maħfra ta' dnubiet. Fil-5 vers naqraw hekk: u kienet tmur għandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm jitgħamdu minnu fix-xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Meta qed jgħid kienet tmur għandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm, ċertament hija iperbola, forsi eżaġerazzjoni, imma Mark f'din isa l-eżaġerazzjoni forsi wieħed qisu jaċċetta għaliex kien ilu aktar minn 300 sena ma jkun hemm profeta f'Iżrael. Qisu iż-żmien tal-profeti kien għadda darba għal dejjem. Imma issa semgħu bi Ġwanni il-Battista u l-predikazzjoni tiegħu fid-deżert. U allura bdew morru folol biħġarhom mill-Ludija u minn Ġerusalemm ħalli jisimgħu dan il-profeta ġdid li kien imwiegħed. Imma issa der bħalli kieku bla mistenni. Kienet tmur għandu, dan il-verb qiegħed fl-imperfett durattiv, jiġifieri mhix kwistjoni ta' darba, imma kontinwa. U allura jesprimi l-influss kontinwu tan-nies għan Ġwanni biex jaraw il-ministeru tiegħu f'dejn ix-xmara Ġordan. Hawn isemmi l-Ludija u l-Ġerusalemm li tista' tkun derivata minn Iżajja 40 minn fejn ittieħdet il-kwotazzjoni, imma flok vers 3 il-vers 9 fejn hemmhekk isemmi il-Ġerusalem u l-Ġuda u ikompli mal-profezija li qrajna fil-bidu. U il-messaġġier tal-Messija iġib l-aħbar fihom. Jgħid hekk, isemmi darbtejn dwar il-bxara tajba, jitla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion, oli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm, ajat la tibżax, ejt li bliet ta' Ġuda, għawnu Alla tagħkom. L-eżaġerazzjoni tirrifletti l-popolarità ta' Ġwanni tant li Giuseppe Flavio, li huwa l-istoriku tal-istorja tal-Lut, jiddeskrivih bħala li jippridka l-indiema permezz tal-magħmudija u ħafna folol kienu jinġabru madwaru. Flavio jitkellem dwar Ġwanni mill-perspettiva storiku, politiku, militari li kien qed jinseġ. Iżda Mark għandu interess partikolari. Il-Battista kien figura profetika fuq il-modell ta' Elija u l-predikazzjoni tiegħu kienet qed tħejji triq għal dak li huwa aqwa minnu li għammed bl-Ispirtu Santu. Jitgħamdu minnu fix-xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Ġwanni kien qed jagħmel ir-ritt tal-magħmudija billi jitgħamdu minnu. Jitgħamdu minnu qiegħda fil-passiv imperfett ngħidulu. Il-passiv kif diġà semmejt jindika allura in-nies kienu jħallu lilhom infushom jiġu mazza fl-ilma. Fil-waqt li l-imperfett qed jesprimi azzjoni durattiva sejra bla ma taqta ta' nies ġejjin wieħed wara l-ieħor. U waqt li jitgħamdu jgħid jistqarru dnubietom, jiġifieri waqt li kienu qegħdin jiġi magħmdin f'din l-azzjoni ikun akkumpanjat din l-istqarrija tad-dnubietom. Il-vers 6 jgħid Ġwanni kien jilbes il-libsa tax-xar tal-ġemel biħżiem tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u għasel selvaġġ. Kemm kienet importanti l-attività tiegħu bħala ammidi, imma l-funzjoni vera ta' Ġwanni bħala messaġġier kienet li jħabbar il-wasla ta' Ġesu, il-mulej. U din hi l-funzjoni preparatorja ta' Ġwanni li kienet kostanti fil-memorji tal-Kristjani fil-bidu dwaru. Għalhekk id-dera tiegħu hija deskritta f'dan il-vers jilbes libsa tax-xar tal-ġemel biħżiem tal-ġild madwar qaddu. Dan huwa probabbilment riferiment għal profeta Elija kif naqraw fil-ktieb ta' Slaten li jiddeskrivi hekk kien raġel liebes mantar tax-xar imħażem biżżiem tal-ġild ma' qaddu. Iżda bħal fil-kwotazzjoni ta' Malakija kapitlu 3 vers 1 din l-identifikazzjoni espliċita mi jimkien f'Mark u kien jiekol ġradijiet u għasel selvaġġ. Din kienet id-dieda ta' Ġwanni. Ukoll però fit-tradizzjoni profetika
Hekk il-profeta Daniel warrab l-ikel tas-sultan u l-imbit biex ma jitniġġis. Dan l-ikel bħal laħam, ħobs u imbit seta' kien ġie offrut lill-Allad u għalhekk ikun imniġġes. Minflok Daniel talab l-ikel il-ħxejjex li ma kienx imniġġes u l-ilma. It-Toraħ, ġifieri l-liġi tal-Lut, tispeċifika li l-ġradijiet kien permessibbli bħala ikel kif naqra fil-Levitiku kapitlu 11. It-tradizzjoni ludija ma tikklassifikax il-ġradijiet bħala laħam u allura jkun jaqbel għal bniedem axxetiku bħal Ġwanni il-Battista. Hekk naqraw anke f'Mattew. Ġie Ġwanni la jiekol u lanqas jixrob, u Luqa kap 7. Ġie Ġwanni il-Battista la jiekol ħobs u lanqas jixrob imbit. Dan kien imħabbar ukoll mill-anġlu lil Zakkarija ma jkun jixrob ebda imbit jew xorb qawwi f'kapitlu 1 ta' Luqa. Il-Ministeru ta' Ġwanni kien effettiv tant li ġibet in-nies bil-irħula u l-bliet lejn id-deżert u l-popolarità tiegħu kienet mifruxa fost in-nies fil-livelli varji tas-soċjetà, inklużi l-awtoritajiet reliġjużi u ċivili li wrew ċerta preokkupazzjoni bih. In-nies kienu lesti li jisimgħuh u jersqu lejn il-Magħmudija li kien jippriedka. Għala Ġwanni ħalla dan l-impatt kollu. Kien bniedem li jgħix il-messaġġ tiegħu u mhux jippriedkah biss. Ġwanni kien nieqes minn kollox biex jgħix il-faqar mimli bl-ispirtu ta' Alla. Il-figura tal-persuna tiegħu kienet diġà messaġġ i weħeda li tkellem in-nies li qabel jisimgħu jitkellem jarawh ikellimhom bl-istil sempliċi tal-ħajja tiegħu. Kien bniedem li jgħin in-nies jarfu x'hemm tassew fil-qalb tagħhom. Kien effettiv għax kien jagħti direzzjoni tajba, jagħmel sejħa lin-nies għall-indiema, qiegħed qudiemhom id-deċiżjoni fil-fond ta' qalbhom, iwassal il-kelma awtentika ta' Alla wara sekli sħaħ ta' skiet profetiku u għarfu fih bħala bniedem ta' Alla bil-kelma t'Alla, wara umiltà assoluta bil-kemm jistħoqlu jiddaqqas daqs il-sir biex iħoll il-qfili tal-qor li kien min kien ġej warajh għax għaraf li huwa aqwa minnu u wera li kull min ġie madwaru lil dak li huwa aqwa minnu. Il-prekursur fit-tħejja kien ċentru tax-xena u meta wera lil ta' madwaru biex xhieda tiegħu lil dak li huwa aqwa minnu, in-nies setgħu jieħdu direzzjoni lejh u għarfuh bħala dawl tas-sew tal-bnedmin fil-waqt li hu jinemnem u jċedi postu għal dak li ġej warajh. Niġu għal vers 7 u 8. U kien ixandar jgħid ġej warajja minn aqwa minni u li jien ma jistħoqlix titbaxxa qudiemu u nħoll il-qfili tal-qor tiegħu. Jien għammitkom bl-ilma iżdu jgħammitkom bl-Ispiritu Santu. Dawn iż-żewġ versi għandna il-funzjoni tal-Battista li jħabbar il-miġġa tal-Messija u Mark jagħti summarju tal-messaġġ ta' Ġwanni. Nistgħu nqabblu dawn iż-żewġ versi ma' dak li nsibu fis-sinottiċi u anke fil-Vanġelu ta' Ġwanni. Hawn għandna mill-ġdid il-verb ixandar u mal-verb ixandar San Mark għandu verb ieħor legon li tfisser jgħid. Allura bil-Malti nsibu hekk ixandar u jgħid. Kważi isa dik li jgħid hija żejda, imma hija kostruzzjoni semitika spiss isservi biex tintroduċi diskors dirett. Fil-vers 4 Ġwanni xandar Magħmudija ta' indiema għal maħfra ta' dnubiet. Allura jidentifika il-maħfra bħala l-qalba tal-messaġġ proklamat mill-Battista. Fil-waqt li għan fil-vers 7 ixandar lil dak li għandu jiġi warajh, referenza lejn dak li ġej huwa aqwa minnu. U probabbli li l-Battista ipproklama il-miġja tas-saltna li ġejja, imma Mark fehem li jħalli tħabbira tas-saltna lil Ġesu kif insibu fil-ewwel kapitlu vers 14 mal-bidu tal-predikazzjoni ta' Ġesu. U jibda hekk ukoll ixandar u jgħid intemm iż-żmien waslet is-saltna ta' Alla. Għal Mark il-messaġġ tal-Battista hu is-sejħa l-indiema quddiem il-miġja ta' dak li għandu jiġi. Il-kontrast bejn iż-żewġ figuri ta' Ġwanni u Ġesu iċentrali f'din il-perikopa. L-istess kontrast insibuh fl-ewwel żewġ kapitli ta' Luqa
fit-tħabbiriet u t-twelidijiet rispettivi tagħhom, il-prekursur kien għamel sinjal qawwi ħafna fost in-nies. Mark fil-fatt jgħid in-nies kollha tal-Ludija u ta' Ġerusalemm kienu jmorru għandu. U f'kapitlu 11 f'Mark jgħid kulħadd kien iżomm lil Ġwanni kien tassew profeta imma subordinat kompletament għal Ġesu. F'dan il-vers għandna l-kelma warajja fi żmien illi Ġesu jiġi wara Ġwanni. Imma tista' tkun li Ġwanni qed jgħid illi l-Messija se jkompli mill-ministeru tiegħu fis-sens li jaqbad nejn ħallew. Ġwanni jiddeskrivi b'żewġ modi id-differenza bejnu u l-Messija li qed iħabbar. L-ewwel insibu l-espressjoni illi insibuha fis-sinottiċi kollha. Il-komparattiv ta' iskuros b'saħħtu qawwi, allura aqwa minni. Il-qawwa hija attribut ta' Alla kif naqraw fid-Deuteronomju, Alla kbir qawwi u tal-biża' u tal-Messija tiegħu kif naqraw f'Iżajja 11, fuq jistrieħ l-ispiritu tal-mulej u l-qawwa. U Iżajja 40, hawn sidi l-mulej li ġej bil-qawwa jaħkem bil-qawwa ta' Drio. Jekk fil-predikazzjoni ta' Ġwanni l-espressjoni aqwa minni setet kienet tirreferi għal wasla ta' Alla b'qawwa fil-miġja tas-saltna, però fil-kuntest tal-Vanġelu ta' Mark aqwa minni tirreferi mingħajr dubju għal Ġesu Messija dak li huwa qawwi fl-Ispirtu Santu. Mela aqwa minni aktar qawwi diġà indikazzjoni tal-irwol ta' dak li ġej wara. Ġwanni identifika dak li ġej wara bħala aktar qawwi minnu u dan ma kienitx xi ħaġa żgħira meta tqis il-qawwa karizmatika li kellu. Għal 3 sekli ħadd ma kien ra qawwa profetika bħala. Imma Ġwanni jgħid illi l-qawwa tiegħu mixejn ħdejn dak li għandu jiġi. Imma forsi din l-idea ta' aqwa tidher aktar sottili fil-Vanġelu ta' San Ġwan illi imiss naqraw nhar il-ħadd li ġej. Fl-ewwel kapitlu jgħid ġej warajja li hu aqwa fil-ftalaqda aqwa minni, f'Tisajdon jgħid għaddini għax kien qabli. Aw ma nsibux il-kelma iskuros kif insibu fil-sinottiċi, imma illi Ġesu jiġi wara, allura warajja fi żmien, imma fil-fatt għaddieħ qabli fid-dinjità aqwa minni għax kien qabel, hemm l-aġġettiv protos għax kien qabel. Jiġifieri mill-mument li beda l-eżistenza tiegħu fi żmien u għaddieni fid-dinjità minħabba il-preżistenza tiegħu. It-tieni Ġwanni juża t-tixbija probabbilment minn ċerimonjal antik tal-qorti bħalma nsibu fil-paletta ta' Vlozza ta' Narmen fl-Eġittu li kienet ġejja minn 3000 sena qabel Kristu, li fiha skjav qed iġorr sandli tal-Farawn. Mattew biss jgħid iġorr is-sandli, l-oħrajn kollha għandhom iħoll il-qfieli. Li tħoll is-sandli ta' xi ħadd kienet meqjusa bħala baxxa mill-lut. L-iskjavi lut kienu eżenti minn dan id-dmir meta jħollu il-qafla tas-sandli. L-iskjavi ġentili biss kienu mitluba jagħmlu dan is-servizz. Ġwanni qed jgħid li hu mhux dejn li jagħmel lanqas dan ix-xogħol daqstant umli servizz li s-soltu jagħmluh l-iskjavi. Meta Ġwanni jgħid li ma jħossux denju li jħoll il-qfieli tal-qor ta' dak li ġej wara, qed jgħid li d-distanza soċjali bejnu u dak li ġej warajh hija akbar minn dik ta' belli mgħallem u l-iskjav. Il-punt hu mhux ix-xejn ta' Ġwanni imma il-kobor ferm ta' Ġesu. M'hemmx aktar mod qawwi biex tesprimi d-differenza fl-iskala bejn Ġesu u Ġwanni. Jien għammitkom bl-ilma, iżda huwa jgħammitkom bl-Ispirtu Santu. Jien għammitkom bl-ilma, il-verb qiegħed fl-awrist fil-passat jiġifieri, illi juri aspett puntwali mhux fil-preżent li altrimenti kien juri aspett durattiv. Jista' jkun l-awrist huwa użat biex jiġbor il-ministeru kollu ta' Ġwanni u għalhekk hu possibbli li l-awrist il-passat huwa użat biex jesprimi it-tmiem mistenni tal-ministeru ta' Ġwanni bil-miġja ta' dak li huwa aqwa. Der oħra tas-superjorità ta' Ġesu fuq il-Battista hi il-magħmudijiet rispettivi tagħhom dik ta' Ġwanni bl-ilma ta' Ġesu bl-Ispirtu Santu.
Imma Ġesu ma jgħammitx fil-Vanġelu ta' Mark lanqas jaqqat il-Magħmudija bl-Ispirtu Santu ma' ġudizzju eskatoloġiku kontrarju għal dak li nsibu f'San Mattew, jgħid hekk San Mattew kapitlu 3, u jgħammitkom bl-Ispirtu is-Santu in-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri il-qija tiegħu u jiġbor il-qaħ fil-maħżen imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. Marku u Luqa weħidhom għandhom flimkien l-Ispirtu Santu u n-nar biex jiddeskrivi il-mod tal-miġja tas-saltna eskatoloġika. Għalhekk fil-forma preżenti referenza għal Magħmudija bl-Ispirtu Santu isservi bħala pont għal rakkont tal-Magħmudija stess ta' Ġesu u l-esperjenza ta' l-Ispirtu. Wara ħafna sekli bla profezija u storja mingħajr Spirtu, Ġvanni iwiet li Ġesu jgħammithom bl-Ispirtu Santu. Din mhijiex l-ewwel darba li l-poplu ludi jirċievi l-Ispirtu Santu jew l-Ispirtu Qaddis fid-deżert. Il-profeta Eżajja jfakkar li matul l-Eżodu Alla qiegħed f'nofshom l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Eżajja kapitlu 63. Issa il-profeta mill-ġdid iħabbar it-tieni Eżodu li fih jerġa' jkun hemm it-tiswib tal-Ispirtu. Imbagħad jissawwab fuqna l-Ispirtu mill-għoli u d-deżert jinbidel f'art għammiela. Eżajja 32. Ġwanni jintroduċi lil Ġesu kemm bħala li jagħti l-Ispirtu fil-vers 8 hawnhekk u wkoll bħala li jirċievi l-Ispirtu fil-vers 10 meta jsemmi il-Magħmudija. Ħafna dwar il-Battista jibda f'misteru dak li l-Vanġieli kollha jaqblu li din il-figura profetika misterjuża jaqqat fih l-esperjenza ta' Iżrael ma' Alla fl-imoddi u l-antiċipazzjoni tal-għaqa ġdida u deċiżiva ma' Alla fil-persuna ta' Ġesu. B'dak li kien u għamel Ġvanni juri lill-poplu lejn laqa imminenti. Il-miġġija tal-iben kienet imħabbra mill-profeti tal-Antik Testament u Ġvanni kien il-messaġġier li jxandar dawn il-profeziji waslu biex jitwettqu. Dan l-avvent jiddedika żewġ tiħdud kif diġà semmejt it-tieni u t-tielet ħadd għal figura u l-Ministeru ta' Ġvanni, testi paralleli bil-Vanġelu ta' Marku ta' Ġvanni. Juruna l-identità tiegħu ta' bniedem b'ħajja awstera li jgħix fid-deżert li jiservu ta' sfond għal missjoni tiegħu ta' messaġġier għammedi xut prekursur. Il-messaġġ tiegħu ta' indiema kienet sejħa biex jeħilsu mill-qilla li kienet ġejja, imma wkoll biex jagħmlu frott xieraq effett ta' bidla radikali fil-ħajja. Din is-sejħa tkompli anke llum lil kull ġenerazzjoni u għandha tirrispondi għalija b'fidi u umiltà ħalli Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ibiddilna minn uliet tal-familja ta' Adam insiru uliet tal-familja ta' Alla. Inqubu bil-wifqa jew issa nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti,
fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Atina l-lum. Aħfrilna id-nubi tagħna. Aħfrilna id-nubi tagħna. Kalma għandna l-kull nagħmlu. Il-min ħati għalina. La daħalniex ebda tiġri. Iżda lisna min kull deħeni. Il-mulej ma'kom. Iberikkom għala li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Miġbura f'darek ġo Nazaret, smajt min ikelmek ma tafx min kien. Slimo Marija, jek il-mulej, mimlija grazja insessirom. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. Ma nistax nifhem kif se jsedan, la jina verġni kif se nsirhom. Il-ħot għala jitellel fuqek, ħajsiru Alla dak li trid int. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave. U b'dak l-innu sabiħ lill-Verġni Marija, il-mara per eċċellenza ta' dan iż-żmien tal-Avvent illi għadna kemm iċċelebrajna wkoll is-solennità ta' tnissil bla teba tagħha, naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla tal-Lezzjo Divina tat-tieni ħadd tal-Avvent, iċ-ċiklu tas-sena B, illi waslilkom il-Biblista Monsinjur Anton Mizzi b'mod tant mirqum. Wieħed jista' jerġa' isegwi bil-kalma din il-Lezzjo Divina jekk jixtieq, għaliex dawn ix-xandriet kollha ta' kull nhar ta' ħadd fil-għaxija issibuhom fuq il-YouTube u l-Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Nixtieq nirringrazzjaw lilkom illi isseħibtu magħna għal din ix-xandira kemm permezz tal-mezzi soċjali fuq l-internet u anki permezz tat-televiżjoni u r-radju. Infakru li f'dan iż-żmien tal-Avvent il-Knisja f'Għawdex qed tħeġġeġ u tkompli tistieden lil daw kollha illi jistgħu sabiex fil-komunitajiet rispettivi tagħhom jingħaqdu għat-talb tal-liturġija tas-sigħat filgħodu għall-lawdi tifir ta' sbieħ il-jum u fil-għaxija għall-għasar. Araw ftit fil-komunitajiet tagħkom fejn dan qed jingħad, tkun ħaġa sabiħa li ningħaqdu flimkien bħala komunità. Kif tkun ħaġa sabiħa li għalkemm nistgħu nsegwu din il-lezzjo online imma fejn hu possibbli niġu hawnhekk ta' Pinu kull nhar ta' ħadd fil-għaxija fis-6:30 sabiex bħala knisja flimkien insegwu u nisimgħu il-kelma ta' Alla. Sadattant infakrukom għalhekk l-appuntament għal bħallum ġimgħa it-tielet ħadd tal-Avvent inkunu robna sew lejn il-festa tal-Miliet il-ħin dejjem fis-6:30 ta' fil-għaxija. Ma tfadilna xejn nirringrazzjawkom illi kontu magħna, natukom il-lejla u l-ġimgħa tajba.